Jien jinteressani biss li jsir il-ġid u għadmir tagħna l-politiċi illi naraw li dan isir. Għalhekk huwa importanti li naħdmu flimkien sabiex pajjiżna isir pajjiż aħjar għall-futur ta' wliedna. Kien dan il-messaġġ illi għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech fl-laqgħa illi kellu mal-Forum Unions Maltin. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-kellim tal-Oppożizzjoni għax-xogħol Jason Azzopardi u l-President tas-Solidarjetà Ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo. Grech qal li huwa importanti li kulħadd, kull professjonist u kull persuna li tagħti kontribut lill-ekonomija u s-soċjetà Maltija tkun rikonoxxuta għax-xogħol imprezzabbli tagħha, mod partikolari l-għalliema, għax ikun hemm okkażjonijiet fejn huma jħossu li x-xogħol tagħhom mhux rikonoxxut biżżejjed. Il-Partit Nazzjonalista jrid li jkun hemm dijalogu miftuħ ma' kulħadd għax huwa biss b'dan il-mod li nkunu nafu eżatt dak li qed iħossu n-nies u ntejbu l-qagħda tagħhom. Dan sabiex isir iktar ġid għal ġejjieni aħjar li minnu jgawdu il-Maltin u l-Awċin kollha. Min-naħa tiegħu il-President tal-Forum Marco Bonnici spjega li l-Forum Unions Maltin jirrappreżenta aktar minn 15,000 membru b'14 il-trade union differenti. Lan tagħhom hu li jingħaqdu flimkien sabiex ikunu l-vuċi ta' diversi ħaddiema fosthom dawk illi jaħdmu fis-settur mediku kif bħalissa qed ikunu affaċċjati minn diversi sfidi kawża tal-pandemija tal-COVID-19.